Rappreżentanti minn 18 il-kumpanija Maltija se jżuru t-Turkija għal skop ta' negozju flimkien ma' Trade Malta. Iċ-Chairman ta' Trade Malta David Kurmi ħabbar dan waqt seminar li fih elenka l-ħidma dawn l-aħħar 4 xhur. Il-kap eżekuttiv Anton Buttigieg spjega li fl-aħħar 4 xhur 45 kumpanija kienu mejjuna minn Trade Malta biex jattendu avvenimenti internazzjonali. George Kembri, General Manager ta' Albertax Group, iddeskriva l-esportazzjoni lejn it-Turkija bħala esperjenza pożittiva l-kumpanija li bdiet fl-2009. Dwar dan irrimarka l-Ministru Konrad Mizzi. F'din il-konferenza rajna eżempju ta' kumpanija Maltija li tesporta l-batteriji, batteries, li ħadet numru ta' kuntratti fis-suq Tork u espandi dan is-suq. Dan huwa eżempju wieħed biss. Apparti dan kollu qed naraw kumpaniji fl-informatika, fl-IT, kumpaniji tal-financial services, language schools li jridu jġibu l-studenti torok biex jistgħalmu l-Ingliż ġewwa Malta, hawn diversi opportunitajiet. Ir-relazzjoni bejn Malta u t-Turkija diġà hija tajba bl-investiment li hemm diġà fil-port il-Hieles. Bħalissa qed issir diskussjoni dwar l-investiment fit-terminal ġdid tal-cruise liners. Aħna nixtiequ naraw investiment min-naħa tat-Turkija hawn Malta kif ukoll investiment min-naħa tal-negozjanti Maltin fis-suq Tork. Rappreżentant mill-Ambaxxata Torka fakkar li l-ekonomija Torka hija s-sitt l-ikbar waħda fl-Ewropa u ilha kważi 6 snin tara tkabbir konsekuttiv. F'Novembru Trade Malta se tkun qed twettaq it-tielet żjara tagħha, din id-darba fl-Alġir. 30 kumpanija diġà ġew konfermati li se jkunu qed jattendu permezz ta' rappreżentanti.